Din id-darba bdejna billi urejnihom ta' ritratt ta' tifel li kif eżatt iddeskrivewh huma huwa Naqa qawwi. Qawwi, diki, naqra qawwi. U skont xi ħaġa għandi miktuba hawn jien qed jgħidu illi jekk inti tagħmel ħafna ħin quddiem il-kompjuter, ma tagħmel fiżiku tispiċċa boċċu. Vera. Veru di? Ġifieri intom tafu nies li eżempju tqawwew għax joqogħdu ħafna. Right X'jistgħu jagħmlu huma? Jieħdu naqaħin u jgħodu jisernjaw jew xi ħaġa. Vera. Eżempju flok jilagħbu dejjem il-lob tal-kompjuter jgħidu ħammur nagħmlu logħba futbol, jew ħammur naqra running, mhux hekk? tilab naqa bit-toys. Bit-toys. Imma liema toys iżommuk fit? X'għandek għejdin int li jżommok fit id-dar? Li jżommok hekk tagħmel l-exercise. Karozzi. Karozzi, bil-karozzi tiċċaqlaq mhux hekk? U fejn jiċċaqlaq l-iktar? Idejja. Sewwa. Int x'għandek wen li ċaqlek? Rota. Rota? Tajjeb. Wen Jamie? Għandi scooter, rota. Maja? Trampolin u scooter. Għandek trampolin? U għandek it-toqof fis-saqaf? Toqgħod hekk bum. U jiena għandi wkoll x'ismu żarbun tar-roti sew. Kajena. Le, imma jiena it-trampolin tiegħi barra. Ma tkunx toqgħod fis-saqaf. U meta tgħidu isma' l-iktar li tagħmlu huwa minn dat tip ta' eżerċizzju jew inkella li toqgħodu quddiem il-kompjuter, li hu l-iktar li tagħmlu? Eżerċizzju. Eżerċizzju. U intom lim tagħmlu l-iktar l-eżerċizzju jew inkella toqgħodu quddiem l-iskrin?